Sirjan ta' 26 sena tra saq barrest fil-qorti Tawdex qudiem il-Maġistrat tal-Qassa Bridget Sultana, akkużat li kkaġuna ġrieħi gravi fuq Sirjan ieħor u ġrieħi ħfief fuq mara u raġel mill-Polonja. Il-każ seħħ f'Mars għall-Fuq nhar il-Ħadd li għadda u kien it-tieni argument serju f'din il-lokalità f'temp ta' ftitiem. Is-Sirjan kien akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika u li saq b'mod traskurat. U wieġeb mhux ħati tal-akkużi u nata l-ħelsim mill-arrest taħt diversi kundizzjonijiet. Il-każ kien seħħ fis-Sigħat Bikrin tal-Ħadd filgħodu għall-ħabta tas-seba' u nofs, u fl-argument kienu involuti erba' persuni, Pollakka ta' 25 sena, Pollakk ta' 29 sena u żewġ Sirjani ta' 23 u 26 sena b'dan tal-aħħar jingħata l-libertà proviżorja.